u bid-dilka taż-żejt wara it-talba konsagratorja mill-Isqof Mario Grek huwa il-possess veru u propju ta' din id-Djoċesi tal-Gżira Awċija. Imma llum b'mod simboliku huwa jidħol għall-ewwel darba fil-katedral tiegħu. Minħabba ċirkustanzi tal-COVID-19 u allura restrizzjonijiet marbuta mal-pandemija, l-ordinazzjoni kellha tinżamm f'post li mhuwiex il-katedral tad-Djoċesi, f'iktar knisja spazzjuża illi għandna fil-Gżira Awċija, jiġifieri ir-rotunda ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija. U minħabba f'hekk kellha ssir din iċ-ċelebrazzjoni f'data oħra illi fiha isir l-ingress. U intgħażlet il-ġurnata tal-lum li hija ġurnata sinifikanti ħafna fl-istorja tal-Gżira ta' Għawdex, tal-poplu Awċi, tal-Knisja, il-komunità tal-fidi illi tgħix f'din il-gżira ta' Tlitoljiet. Is-16 ta' Settembru tal-1864 kien il-jum għażiż illi fih il-Beatu Papa Piju IX bil-bulla apostolika Singulari Amore bimħabba li ma bħala waqqaf id-Djoċesi ta' Għawdex u Kemuna. U għalhekk minn dakinhar Għawdex għandu djoċesi awtonoma għalih illi taqdi lill-insara f'din il-gżira ċkejkna. U għalhekk huwa sinifikanti ħafna illi dan l-ingress solenni illum fil-katedral ta' Għawdex mid-9 isqof ta' din id-djoċesi qiegħed jiġi ċelebrat propju fil-jum ta' twaqqif l-anniversarju tad-Djoċesi ta' Għawdex propju il-156 sena minn meta id-Djoċesi ta' Għawdex bdiet tiffunzjona. Monsignor Isqof se jintlaqa fil-bieb tal-katedral appuntu ingress, jiġifieri xi ħadd li jidħol uffiċjalment f'post propju mill-kapitlu katedrali. Qegħdin taraw bħalissa fuq l-screens tagħkom fid-djar tagħkom il-membri tal-kapitlu tal-katedral tal-Assunta illi flimkien mal-Arċidjaknu li huwa wkoll il-Vigarju Ġenerali tad-Djoċesi Monsinjur Tarċis Camilleri se jilqgħu formalment fil-bieb tal-katedral tal-Assunta lil Monsinjur Isqof illi jidħol ibirek lill-miġema wara li jbus is-salib u jersaq biex jagħmel żjara lil Ġesu Ewkaristija fil-kappella tas-Santissimu Sagrament ta' din il-Knisja Katedrali. Minn hemm imbagħad huwa jgħaddi għal fuq il-Presbiterju biex flimkien mal-kapitlu jieħu l-ewwel ritratt uffiċjali u mbagħad jidħlu fis-sagristija sabiex ibidlu l-abiti sagri minn dawk korali sabiex ikunu jistgħu jiċċelebraw din il-quddiesa tal-ingress li hija quddiesa pjuttost normali mingħajr ebda rit partikolari ħlif dak illi l-Isqof minn fuq it-tron, minn fuq il-katedra, is-siġġu tiegħu jagħmel l-ewwel omilija tiegħu bħala Isqof ta' Għawdex fil-katedral tiegħu. Propju appuntu bħalissa qegħdin tilmħu lil Monsignor Anton Tewma tipikament il-karatteristika tiegħu li jibes is-suttana bis-salib tal-Isqof, is-salib pettorali u l-kallotta illi jersaq issa sabiex jidħol mill-bieb prinċipali ta' dan il-katedral majestus, katedral tal-Assunta, illi sa mill-1864 huwa il-Knisja ta' din id-Djoċesi ta' Għawdex. Il-kor qed jintona l-Ecce Sacerdos ta' Giancarlo Bentivoglio.
l-antifona Ecce Sacerdos Magnus, meħuda mir-responsorju tal-Komun tal-Isfijiet Konfessuri fil-liturġija tas-Sijat, hija meħuda mill-ktieb ta' Bin Sirak, kapitlu 50, vers 1, u taqra hekk: Araw il-qassis il-kbir illi fi żmienu oġob lill-Alla. Ir-referenza ta' din l-antifona illi smajna titkanta Ecce Sacerdos Magnus hija l-Kristu, huwa s-saċerdot il-kbir, huwa is-saċerdot il-kbir tal-patt il-ġdid illi jibqa' għal dejjem. Imma fid-djoċesi tiegħu fil-Knisja lokali huwa l-isqof, is-saċerdot il-kbir, dak illi jirrappreżenta direttament il-Kristu fl-uffiċċju tiegħu tal-awtorità taraj illi jira u jriġi il-merħla. Rajna hemmhekk lill-isqof Anton Tewma, id-disa isqof ta' Għawdex illi għadda momenti fiskiet quddiem Ġesu Ewkaristija, lajn illi minna jixrob l-enerġija sabiex ikun jista' imexxi il-Knisja f'ismu. Issa l-isqof se jieħu ritratt uffiċjali flimkien mal-membri tal-kapitlu katedrali. Niftakru li storikament il-kapitlu katedrali dejjem kellu rol importanti, mhux biss fl-amministrazzjoni tal-katedral li hija s-sede tal-isqof, ma wkoll fit-treġija ta' djoċesi, u kien hemm żminijiet fejn is-sej tiegħu, il-kelma tiegħu kienet deċiżiva sabiex issir l-għażla ta' isqof ġdid. F'dan il-katedral matul dawn il-156 sena ta' storja ta' djoċesi ta' Għawdex saru diversi ingressi. Fil-fatt, mis-sena 1964 saru 10 ingressi f'dan il-katedral, 9 minn isqfijiet u ingressi ieħor mill-amministratur apostoliku Monsinjur Paolo Mikallef. L-ewwel isqof ta' Għawdex li kien ukoll arċipriet tar-Rabat, arċipriet tal-Matriċi u parroku tal-Knisja Parrokjali ta' San Ġorġ, kien Monsinjur Mikiel Franġisk Budicic mill-Qala, illi għamel l-ingress solenni tiegħu f'dan il-katedral fit-23 Ottubru 1864. Kienet drawwa ħelwa li baqgħet tinżamm sa żmien is-sitt isqof ta' din id-djoċesi, jiġifieri sal-isqof Giuseppe Paċ, illi l-isqof dakinhar tal-konsagrazzjoni u l-ingress tiegħu li kienu jinżammu fl-istess ġurnata kien jitla' minn salib it-Tiġrija fil-Belt Victoria triq ir-Repubblika fuq debba lejn il-katedral wara li jkun qatta il-lejl ta' qabel għand il-Patrijiet Franġiskani Kapuċċini illi għandhom il-konvent tagħhom fin-niżla ta' Marsal Forn. L-aħħar ingress illi niftakru u propju rajna wkoll fuq l-screens ta' TVM kien dak tal-isqof Mario Grek, 15-il sena ilu, fit-22 ta' Jannar 2006. Qablu kien ilu ma jsir wieħed mill-1972 u kien dak tal-mibki isqof Nikol Giuseppe Kawki, illi kien laħaq amministratur apostoliku għal Għawdex fis-67, imma għamel l-ingress fl-1972 meta miet l-isqof djoċesan Giuseppe Paċ. Ftit ta' storja hemmhekk sabiex nidħlu iktar fil-kuntest ta' din iċ-ċelebrazzjoni illi se ngħixu flimkien illejla grazzi għal CVC Media u TVM2 illi f'dawn iż-żminijiet diffiċli tal-pandemija
ħaħsib li waslilkom dawn iż-żewġ ċelebrazzjonijiet importanti, jiġifieri dik tal-konsagrazzjoni episkopali u issa din ta' l-ingress solenni ta' l-Isqof Anton Tewma fil-Katedral ta' Għawdex. Waqt li issa l-isqof flimkien mal-membri tal-kapitlu katedrali daħlu fis-sagristija sabiex jippreparaw ruhom għal-qudiesa, aħna sirin nurukom filmaċ kejken ta' kanzunetta video ta' kanzunetta li ipproduċa CVC Media, kanzunetta li inkitbet apposta għal din l-okkażjoni u ġiet kantata mill-kor dioċesan taż-żgħażagħ ta' Għawdex fuq mużika ta' Richard Grech u kliem ta' Francesco Pio Attart, iġġib l-isem Ibqa' Magħna, ispirata mit-tema tal-motto li għażel l-Isqof Anton Tewma għall-episkopat tiegħu u baqa' miexi magħhom. Insegwu flimkien. xieni mill-isbaħ illi segwejtu hemmhekk eżis telespettaturi mhux biss tal-gżira sabiħa tagħna ta' Għawdex imma wkoll mill-konsagrazzjoni episkopali tal-Isqof Anton Tewma fil-21 ta' Wissu li għadda bħala parti minn dan il-video illi huwa produzzjoni oriġinali ta' CVC Media għal mużika u l-kliem tal-kanzunetta ġdida Ibqa' Magħna. Din hija kanzunetta illi id-Djoċesi ta' Għawdex permezz tal-kor taż-żgħażagħ
sħiħ tagħha taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli xtaqet tagħmel sabiex tagħti merħba lill-isqof il-ġdid fl-okkażjoni tal-ingress tiegħu ta' dan il-jum tal-anniversarju tad-Djoċesi ta' Għawdex. Kompożizzjoni ta' Richard Grech bil-kliem ta' Francesco Piottart mibni fuq il-motto mażul mill-isqof Anton Tewma mir-rakkont tad-dixxipli ta' Emmaus u baqa' miexi magħhom. Hija talba li minn qalbna flimkien ma' dawn il-vuċijiet sbieħ nixtiequ nagħmlu għal Dun Anton, għall-isqof Anton sabiex il-mulej jibqa' miegħu u permezz tiegħu ma' din il-Knisja f'Għawdex hija tagħmel il-mixja tagħha issa taħt it-tmexxija tiegħu imma taħt it-tmexxija ta' Kristu ir-Raj il-kbir. Dan il-video u rejniulkom għall-ewwel darba fuq TVM2 imma tistgħu issegwuh mill-ġdid fuq il-paġna ta' Facebook Diocese of Gozo jew anke fuq il-YouTube tal-istess Djoċesi ta' Għawdex. Għal dawk illi għadhom kemm inaqdu magħna issa waqt li l-ħin għadu kemm immarka is-6:02 minuti, din hija xandira diretta mill-Knisja Katedrali ta' Għawdex għall-ingress solenni tal-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Anton Tewma, id-disa isqof ta' Għawdex, propju f'ħajjieħu l-possess fuq il-katedra, fuq is-sedja illi minna u jippresidi bħala isqof ta' Għawdex. Il-mużika u l-kant waqt din iċ-ċelebrazzjoni se jkunu animati mill-kappella tal-katedral, il-kappella Sancte Mariae Assunte, taħt id-direzzjoni tas-sur tagħha il-Maestro Carmel P. Grech. Flimkien mal-kappella jieħdu sehem is-solisti Georgina Gauci u Annabel Haber, sopran, u Mariella Spiteri Ċefaj bħala alto. Il-choir mistress tal-kor hija l-istess Mariella Spiteri Ċefaj fil-waqt li Ivan Attart huwa l-organista ta' din il-kappella. Il-quddiesa li se tiġi esegwita hija il-Messa Pane di Vita Nuova ta' Monsignor Marco Frisina. Minn hawn ftit tal-momenti oħra tibda l-purċissjoni tal-bidu ta' din il-quddiesa. Eżis semmija nistedinkom biex tingħaqdu magħna f'dan l-ispirtu ta' talb. Il-liturġija tal-quddiesa hija dik tal-anniversarju ta' twaqqif tad-Djoċesi ta' Għawdex. Flimkien mal-kongregazzjoni miġbura fil-Knisja hemm ukoll rappreżentanti ta' knejjes oħra insara fosthom mill-Knisja Serba Ortodossa u miċ-Church of Scotland. Wara it-qarbin se jitkanta wkoll it-Tedeum l-innu tarat il-ħajr lill-Alla propju għal tant grazzi li xerret fuq l-Awċin permezz ta' din id-djoċesi imwaqfa 156 sen ilu.
Madwar altarek il-koll inġbarna l-innu tal-bidu fuq arranġament ta' Marjella Spiteri Ċefaj waqt li l-isqof jinċensa l-altar. Jikkonċelebraw miegħu il-kapitlu tal-Katedral ta' Għawdex, l-Arċipriet Monsinjur Dr. Joseph Sultana, l-Arċidjaknu u Vigarju Ġenerali Monsinjur Tarċisju Camilleri. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Ħuti nilqgħukom aħna l-koll fid-dar ta' Alla kif is-saċerdoti l-kanonċi ta' dan il-kapitlu ta' dan il-katedral laqgħu lili issa fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni u kif jilqana il-koll kemm aħna l-mulej. Il-Knisja l-kbira hija xbija tal-qalb ta' Alla li tiġborna l-koll flimkien ġewwa fija. A warm welcome to our brothers and sisters, representatives of Christian and non-Christian communities. May this occasion be an opportunity to each and every one of us to grow in fraternity and prayer. Accolgo con tanto affetto il nostro nunzio, colui che fa da ponte tra il Papa e la nostra Chiesa. Quindi è un anello molto importante per tutti noi. E allora ringraziamo Sua Eccellenza per la sua presenza qui in mezzo a noi stasera. Nilqa min qalbi l-nunzju tal-preżenza tiegħu huwa ħolqa importanti għal kull wieħed u kull waħda minna l-Knisja tagħna li taqadna flimkien mal-Papa u r-rappreżentant tal-Papa f'nofsna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna mal-mulej u flimkien, ejjew narfu li aħna l-koll kemm aħna dgħajfin. Imma jew narfu l-koll li l-mulej jilqana kif aħna fiskiet nitolbuh iħen għalina. Kif smajna hemmhekk ukoll il-merħba lill-Nunzju Apostoliku għal Malta, Monsinjur Alessandro De Rico, illi jinsab ukoll preżenti jikkonċelebra. Nitolbu maħfra lill-Alla u lil xulxin. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt il-mirjieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija Dejjem Verċli, lill-Anġli, lill-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-kant tal-Kirje u iktar tard il-Glorja meħudin mill-Messa Pane di Vita Nuova.
Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla, aħna nistqarru li kull ma għandna u kull ma aħna huwa nieżel minn għandek, li int missier ta' kulotja. Għallimna niżżuħajr li t-tieba tiegħek bla qies għal ġid kollu li tatina u nħobbuk qalbna kollha u ruħna kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-qari mill-63 kapitlu tal-Ktieb ta' Iżajja huwa fil-kuntest tar-ritorn tal-poplu mill-Babilonja u mal-konsolazzjonijiet it-tielet Iżajja li qed jikteb Qari lill-poplu. mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Irrid infakkar il-grazzi tal-mulej. Insemma għanja ta' tifħir lill-mulej għal dak kollu li jagħmel magħna. Għax kbira kienet il-ħnina tiegħu ma' dar Iżrael. Mexa magħna skont l-imħabba tiegħu, skont it-tieba kbira tiegħu. U qal, Iva, huma l-poplu tiegħi u liedi li ma jimxux wiġġ ieħor. U sar għalihom is-Salvatur fid-dwejjaq kollha tagħhom. Ma kienx xi messaġġier jew xi anġlu, imma hu stess salvhom għall-imħabba u l-ħniena tiegħu. U ħelishom, refaħħom u ġarrhom dejjem fl-imoddi. Il-kelma tal-mulej. Il-profeta ifaħħar lill-Alla l-ħnina kbira illi wera mal-poplu u reġgħu lura mill-eżilju ta' Babilonja. Qari magħżul propju għal dan il-jum għażiż. bis-sena u bleħen qawwi. Flimkien. Għax sewa il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà u għamel u jħobb id-dritt u s-sewa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Flimkien. Jien il-ġens li l-mulej la tiegħu, il-poplu li hu għażel bwirtu, ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fih it-tama tagħna. Flimkien. Il-liturġija tal-lum hija għanja waħda ta' rat il-ħajr, anki San Pawl irot ħajr lill-Alla għal tant doni li huwa rċieva mill-komunità ta' Korintu illi huwa kien ir-raj tagħha għal xi żmien. Nisimgħu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, grazzja lilkom Muslim mingħand Alla missierna u l-mulej Ġesu Kristu. Jiena nizziħajr dejjem lill-Alla tiegħi minħabba fikom, għal grazzja li Alla tagħkom, lilkom fi Kristu Ġesu. Fih intom stanejtu f'kollox, f'kull kelma, f'kull erf, daqskemm ix-xhieda ta' Kristu kienet imwettqa fikom. Għalhekk m'intom nieqsa minn ebda don, intom u tistennew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa hu li jwettaqkom sal-aħħar biex tkunu bl-ħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla iżom kelmtu, minnu kontum sejħin biex tidħlu fix-xirka ta' ibnu Sidna Ġesu Kristu.
Il-kelma tal-mulej. Mintom nieqsa minn ebda don smajna San Pawl jgħid lill-insara ta' Korintu u llum qed niċċelebraw dan id-don kbir tal-isqof u tad-djoċesi ta' Għawdex li twaqfet 156 sena ilu. U jekk hemm innu tas-sew kbir ta' Ratt il-Ħajr fl-Iskrittura, dan huwa l-innu li kantat Marija, il-Magnificat. Issa nisimgħu jitħabbar għalina fil-Vanġelu mid-Djaknu Andrew Grima. Mill-Evangelium għad skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lill-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet l-Elisabetta. Malli Elisabetta semmet lil Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Elisabetta mtliet bl-Ispirtu Santu. U nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan l-jom il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li seħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja, għax is-Setan jagħmel miegħu ħwejjeġ kbar għaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu, xeret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom, niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u għolla l-ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minnu bil-ġuħ u lonja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħseb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu, bħalma wiegħek lil missirietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. U smajna jixxandrilna hemmhekk dak il-Vanġelu minn San Luqa, l-anja per eċċellenza ta' Ratt il-Ħajr, il-Magnificat ta' Marija illi tolli lil-mulej għal dak kollu li jagħmel magħha. Niftakru li kien minn taħt riġlejn Marija illi beda wkoll il-Ministeru tal-Isqof Anton Tewma propju fi 17 ta' Ġunju illi għadda meta tħabbret in-nomina tiegħu bħala Isqof ta' Għawdex fis-Santwarju ta' Pinu. U wara li issa l-Isqof Tewma birek il-miġema bil-ktieb tal-Vanġelu,
sejrin nisimgħu l-ewwel omelija tiegħu minn fuq il-katedra, propju sinifikattiva ħafna dan il-mument illi fih se jagħtina l-ewwel omelija tiegħu mill-katedra, jiġifieri mill-katedral mis-siġġu tiegħu ta' Raj ta' Djoċesi. Jekk nixtieq li dawn l-ewwel kelmiet tiegħi minn fuq il-katedra, minn fuq is-siġġu, ikunu kelmiet ta' ratti l-ħajr. Lilkom kanunċi ta' dan il-katedral li l-qajtuni f'isem is-saċerdoti l-oħra. L-qajtuni mhux biss illum hawnhekk imma l-qajtuni bħala ħukom il-kbir. Biex flimkien nikkonvertu aħna u ngħinu l ħadd ieħor jikkonverti. Nixtieq nirringrazzja wkoll lilkom nies ta' din il-parroċċa, l-parroċċa tal-katedral li f'isem in-nies l-oħra kollha ta' Għawdex u f'isem daw kollha li qegħdin isegwuna minn fuq it-televiżjoni, minn fuq TVM2. Qegħdin ukoll tilqowni f'nofskom. Inħossni xxurtjat hekk illi inħossni mill-qoħ u ta' dan nirringrazzjakom. Mod speċjali fl-okkażjoni tal-lum il-156 sena mitwaqqif ta' djoċesi tagħna, djoċesi ta' Għawdex. Hija ġurnata importanti, forsi sa ftit snin ilu kienet tfisser ftit, imma llum inħossha tfisser ħafna lija. Ekku jiddispjaċini u forsi nitlob maħfra lil Alla li sa ftit snin ilu kienet tfisser ftit għalija din l-okkażjoni tal-lum. Ekku nixtieq insellem ukoll minn hawnhekk lill-Isqof Marju li bħalma tafu llum ġie u xek nominat jew aħjar ġie propju magħżul bħala il-President tas-Sinodu. U allura huwa mument importanti mhux biss għalih imma għad-djoċesi tagħna kif ukoll għall-Knisja Universali. Hekk dan il-mument li fih wieħed minn ħutna isir propju l-President li għandu fidejh l-għaqda l-komunjoni tal-Knisja, is-Sinodu. Waħda mill-festi l-kbar tal-Lowt hija tissejjaħ il-Jom Kippur. Il-Jom Kippur hija l-festa tal-espjazzjoni, il-festa illi fija l-Lowt m'għandhomx is-sagrament tal-qrar bħalna, imma jiċċelebraw darba fis-sena ġurnata li fija jitolbu maħfra lil Alla. Fija ħafna riti sbieħ u sinifikattivi fost l-oħrajn għadhom jagħmluha sal-ġurnata tal-lum din il-festa, is-sena taħbad fis-27 ta' Settembru, propju f'dan iż-żmien, hekk bejn l-10 ta' Settembru u l-aħħar tax-xahar. Fost l-oħrajn, fost ir-riti li jagħmlu f'din il-festa, il-Lowt, is-saċerdot il-kbir, mhux illum imma fi żmien it-Tempju, kien iroxx id-demm tal-oġol li kien jiġi offrut lil Alla l-ewwel fuq latu tal-arka, l-arka mhux dik ta' Noè, imma l-arka kienet dik il-kaxxa, il-parti kbira minnha kienet tad-deb, dik il-kaxxa li kienet fija tostor, tiġbor it-twavel tal-liġi, parti mill-bastun ta' Aron kif ukoll xi ftit tal-manna illi l-Lut kienu ġabru fid-deżert. U l-Lut kien jagħmlu din iċ-ċelebrazzjoni, jitfgħu iroxxu, is-saċerdoti l-kbir kien iroxx id-demm fuq dan latu bħala sinjal ta' talba ta' maħfra lil Alla. Kien jidħol l-unika darba fis-sena fil-qaddis tal-qaddisejn. Din l-arka kienet miġbura, kienet imqiegħda f'post sagru ħafna, tant sagru li fih is-saċerdot kien jidħol biss darba f'sena, propju f'din il-festa tal-Jom Kippur. Il-jum tal-Ata, jew il-jum tal-Atu, l-Ata Kippur tfisser tatti. U allura il-Lut kienu jsejħu lil dan l-Atu li fuq kien jiġi imrax id-demm tal-oġol, kienu jsejħulu it-tron tal-ħnina, is-siġġu tal-ħnina, it-tron tal-grazzja. E kemm sabiħa din ix-xena, illi mbagħad l-awtur tal-ittra lil-Lut jitlaq minna biex jitkellem fuq kif Ġesu minn fuq tron ieħor, it-tron tas-salib, isir l-awtur tal-ħnina, tal-grazzja, tal-maħfra, tal-ħtijiet tagħna. Hekk id-demm għall-Lut ifisser il-ħajja. U dik il-ħajja
fid-demm, simboleġġjata fid-demm tal-oġol, hija l-ħajja tagħna li bl-imħabba tagħna lejn Alla impattu għal ħtijiet illi aħna għamilna li aħna nagħmlu għalina. Però dan id-demm huwa d-demm ta' Ġesu illi mxerret minn fuq it-tron, imxerret minn fuq is-salib, jiksbilna il-maħfra taħtijitna, jagħtina l-ħajja. Il-ħajja ta' Ġesu, id-demm tiegħu allowt il-ħajja tinsab fid-demm, il-ħajja ta' Ġesu nirċevuha aħna minn fuq is-salib. U allura it-tron, meta ngħidu il-katedra, meta ngħidu it-tron li fuq ikun hemm l-isqof, li fuq ikun hemm il-mexxej, huwa dan it-tron tal-ħniena. U minn Ġesu fuq is-salib, Ġesu fuq it-tron tiegħu, l-Evanġelisti jippreżentawlna l-passjoni ħafna drabi bħala l-intronizzazzjoni tal-mulej Ġesu. Fil-fatt għandna l-inkoronazzjoni, mhux bid-depp, mhux bil-kuruna tad-depp, imma l-inkoronazzjoni bix-xewk. Id-depp ħafna drabi huwa frott il-flus tal-poplu, id-depp tal-kuruna li jkollu fuq rasu ir-re. U Ġesu wkoll ix-xewk li kellu kien frott mhux il-flus imma l-ħtijiet, id-nubiet tal-poplu. U Ġesu wara li jiġi inkurunat bix-xewk, jiġi wkoll imlibbes, issirlu l-vestizzjoni, jiġi imlibbes bħala sultan. Imma Ġesu ma jiġix imlibbes bi ħwejjeġ fini, imma jiġi imlibbes bl-ilbies, bl-ibsa, bil-mantar ta' soldat, imċappas bid-demm tal-prepotenza, imċappas bid-demm tal-aggressività, imċappas bid-demm tal-kriminalità, tal-qtil. U xekk is-soldati kienu jiġu propju mħallsa u kellhom il-poter li jistgħu saħansitra jneħħu ħajja ta' bniedem. Ġesu imbagħad l-Evanġelisti jippreżentawlna fit-triq tal-Kalvarju jagħmel il-mixja trijumfali tiegħu. Il-mixja trijumfali tiegħu kienet mhux imdawwar bil-paġġi, mhux imdawwar bil-qattejja, bis-servi, imma mdawwar bejn, imdawwar bil-kriminali, imdawwar bil-ħallelin, imdawwar bis-soldati. U jagħmel din il-mixja, l-Evanġelisti jqogħdu attenti biex juruna li kienet mixja trijumfali, imma differenti minn kif nagħmlu għas-soltu islaten, kif jagħmlu għas-soltu slaten il-mexxejja tad-dinja. U fl-aħħar l-Evanġelisti jispiċċaw propju bl-intronizzazzjoni ta' Ġesu. Ġesu fuq it-tron. U it-tron huwa is-salib. Huwa dan is-siġġu tal-grazzja. Huwa dan it-tron li minnu toħroġ l-imħabba. U x'jagħtina minn fuq is-salib skont il-Vanġelu ta' San Ġwan? Jagħtina d-demm u l-ilma. Aħna ngħidu l-Ewkaristija, id-demm lotja. Ġesu saħansitra jagħti lilu nnifsu sal-aħħar qtar ta' demmu, allura lotja sħiħa tal-persuna tiegħu. L-Ewkaristija li aħna qegħdin niċċelebraw. Imma wkoll jagħtina l-ilma li huwa l-Ispiritu Santu. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan l-ilma u s-sinjal tal-Ispiritu Santu. U allura Ġesu li jagħtina l-Ispiritu tiegħu, aħna ngħidu s-sagrament tal-Magħmudija, jagħtina wkoll il-qawwa tal-kelma mimlija b'dan l-Ispiritu, il-kelma ta' Alla. U minn hawn propju joħroġ ir-rowl, toħroġ il-funzjoni tal-isqof li minn fuq il-katedra imexxi l-Ewkaristija u jxandar iwassal il-kelma tal-Alla. Mela jmexxi l-isqof mhux billi jikmanda, mhux billi jagħmel il-liġijiet u r-regoli u d-direttivi, imma jmexxi billi flimkien mas saċerdoti, flimkien ma' ninsara, il-kol kemm aħna minn fuq dan it-tron, il-kol kemm aħna minn dan il-katedral nagħtu lilna nfusna, nagħtu ħajjitna, Ġesu li jagħti lilu nnifsu minn fuq is-salib. Dan hu l-mod kif imexxi Ġesu. Differenti totalment mill-mod kif imexxu l-mexxejja tad-dinja. Ħafna drabi li jiġrilna u li mingħajr ma nindunaw ninqabdu anki l-kliem stess u xekk aħna biex ngħidu xi ħadd fid-dinja jikmanda, nużaw il-kelma jmexxi wkoll. U allura nużaw l-istess kliem kemm biex nitkellmu dwar it-tmexxija fil-Knisja kif ukoll dwar it-tmexxija tal-Istat, pereżempju. U allura faċli ninfixlu, imma l-Ġesu huwa ċar x'jiġifieri tmexxi fil-Knisja, tmexxi fil-komunità li temmen. Tmexxi fil-komunità li temmen ifisser tkun l-ewwel wieħed li taqdi. Ifisser tkun l-ewwel wieħed li toqgħod l-aħħar. Tkun l-ewwel wieħed li toqgħod wara kulħadd. Tkun l-ewwel wieħed li tistenna lil kulħadd
ikun sew biex imbagħad poġġi lilek innifsek sew. Dan hu l-mod ta' kif imexxi Ġesu. Mod ċar daqs il-kristall sempliċi imma diffiċli biex tpoġġeh fil-prattika. U l-istess il-kelma. Ġesu il-kelma tiegħu dak li jgħid jagħtiha s-saħħa mhux daqs kemm jgħajjat, mhux kemm jitkellem sabiħ, mhux kemm jgħid frażi mirquma u idejat ġodda, mhux b'dak il-mod. Il-kelma tiegħu għandha s-saħħa għaliex? Għax hu xut, għax hu innifsu huwa l-prova u l-garanzija ta' dak li jgħid, għax dak li jgħid jagħmlu jew jagħmel dak li jgħid. Jew jgħid dak li jagħmel, dan hu Ġesu. U din hija l-katedra, dan hu l-katedral, din hija il-knejjes l-oħra kollha. Il-knejjes l-oħra kollha li bħal kulhom tkun kuntenta meta tpoġġi lil ulieda sewwa. Ma tieħux għalija jekk xi ħadd minn ulieda u x'hekk jinsija jew jitraskura jew inkella saħansitra jasal biex imaqdara. Taħfer dejjem l-om taħfer dejjem. Immaġinaw allura Ġesu kif jimmaġina, kif jaħseb, kif jara u x'hekk it-tmexxija fil-Knisja. Għalilna Ġesu noqogħdu attenti biex ma nkunux bħal Fariżej dak kapitlu 23 li konna naqraw ftit ilu fil-Qudiesa ta' kuljum inħossu importanti. Kont nirrifletti ftit fuq kuljum, kun naħseb li l-kol kemm aħna. Għodu attenti Ġesu jgħidilna, għodu attenti mill-kittiba u l-Fariżej. Dawk telgħu fuq il-katedra ta' Mosè u jgħidu ħafna. U Ġesu jgħidilhom lin-nies jgħidilhom isma' għamlu dak li jgħidulkom huma. Għamluh kollu, imma tagħmlux bħalhom. Għax mhumiex xhieda, il-kelma tagħhom mhijiex sostnuta bix-xhieda tal-ħajja. U din hija akkuża gravi li jagħmel Ġesu lill-Fariżej. Hekk Jalla ma jagħmilix lili wkoll. Jalla ma jagħmilix lilna wkoll. Jalla ma ninqabdux fid-dinamika tal-katedra ta' Mosè, fid-dinamika tal-Fariżej u l-kittiba li kienu jgħidu ħafna, kapaċi jgħidu bħalma qiegħed nagħmel jien u jgħixu ftit, jew ma jgħixu xejn. U Ġesu jgħidilna xi ħaġa oħra, għodu attenti minn dawk li jgħodu f'nofs ta' triq, f'nofs il-pjazza, jistennew li xi ħadd jgħidilhom rabbi, li xi ħadd jgħidilhom missier, li xi ħadd jgħidilhom mexxej. Joqogħdu quddiem net jgħidilna Ġesu fuq is-siġġu fuq it-tron tas-sinagog. Għodu attenti għal dawk jgħidilna Ġesu. U kemm faċli jinqabdu fija aħna, kemm faċli jinqabad fija jien. Il-missier tagħkom wieħed hu, il-mexxej tagħkom wieħed hu, il-mulej tagħkom wieħed, l-imgħallem tagħkom wieħed hu. Din il-katedra jkollha saħħa daqskemm jien u kull min ikun hawn floki iwassal il-kelma ta' Ġesu. It-tmexxija ikollha saħħa daqskemm tkun qadi, daqskemm tkun imħabba, daqskemm tkun servizz u mhux tiegħi biss bħala l-isqof ta' din id-djoċesi imma tagħna lkoll, mod speċjali tagħkom. Jiena nħoss li l-parroċċja tagħkom għandha tkun l-ewwel tippresidi, tkun l-ewwel iva, imma fiex dak li jgħid Sant Ignazju ta' Antjokja, tippresidi fil-karità. Tippresidi fil-mħabba, tippresidi fil-qadi, kemm irridu noqogħdu attenti. Kemm irridu noqogħdu attenti, kemm hu faċli nqabdu f'ħafna nganni illi minflok jenuna nsiru għaddejja nispiċċaw biex l-ewwel wieħed insir sit u nagħmel l-iskjavi, nagħmel l-siera. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu ta' Ġesu. Kemm tkun sabiħa kieku d-djoċesi tagħna kieku jkollna inbidluha jew nagħmluha dejjem iżjed f'ċirkulazzjoni ta' qadi, ta' mħabba bejnietna, saċerdoti, lajċi, reliġjużi. Fil-Knisja m'hemmx livelli, il-Konċilju Vatikan għamililna ċara. Fil-Knisja m'hemmx livelli, fil-Knisja hemm livell wieħed. Hemm livell wieħed. B'diversi stati. Hemm l-istat ta' saċerdoti tal-Ministeru, hemm l-istat ta' reliġjużi u hemm l-istat tal-lajċi, impenjati possibilment. Imma kollha kemm aħna nieħdu mingħand xulxejn u nagħtu lil xulxejn. U wieħed ma jistax jgħix mingħajr l-ieħor. Wieħed ma jistax jgħix mingħajr is-saċerdot ma jistax jgħix mingħajr ir-reliġjużi. It-tnejn li huma ma jistgħux jgħixu mingħajr il-lajċi. Il-lajċi ma jistgħux jgħixu mingħajr ċirkulazzjoni kontinwa li ma taqtaqat. Ejjew nitolbuh lil mulej illum
biex jagħtina dan l-ispirtu jew aħjar biex jgħinna niġġieldu ħalli jkollna dan l-ispirtu. Għax hija ġlieda li rrid nagħmel jien u li rridu nagħmlu flimkien. Hija ġlieda kontra il-loġika u xek tal-poter, il-loġika tad-dinja. Hija ġlieda li mhix faċli. Però nassigurakom, dan mhux għax qed ngħidu jien imma qed jgħidu l-Mulej Ġesu, illi hija ġlieda li wertit nagħmluha għaliex għax tatina il-veru sliem fil-qalb tagħna. Tatina l-vera paċi fil-qalb tagħna. Il-paċi ta' Ġesu. Meta jien nirbaħ, meta għaddit tiegħi, meta jiena xi sqof qed kelma u kulħadd jobdini, dak il-ħin iwa ngħid orrajt għaddit tiegħi imma wara ftit xiġri wara ftit. Xiġri. Suspetti, biżat. Għax l-isqof għalhekk ħafna kliem minn wara d-dar. Imma jekk il-ħaġa tkun iktar mitkelma miftema. Jekk flok poter ikun hemm qadi u servizz, jekk ikun hemm l-imħabba, ikun hemm djufijiet u diffikultajiet ukoll mela le, imma jkun hemm differenza kbira. Ikun hemm differenza kbira. Hekk il-Mulej li laqana hawn il-lejla jagħtina l-grazzja illi nidħlu dejjem iktar f'dan l-ispirtu ta' qadi, f'dan l-ispirtu ta' mħabba vera lejn xulxejn u jbedna kemm jista' jkun mill-ispirtu ta' poter, ibedna kemm jista' jkun mill-ispirtu ta' rivalità, ibedna kemm jista' jkun mill-ispirtu tal-prevalenza ta' wieħed fuq l-ieħor. Il-Mulej li tbaxxa li ċekken, il-Mulej li bħala tron tiegħu għażel is-salib jagħtina din il-grazzja. U għandna lil Marija. Għandna lil Marija li hija mhux biss l-om tagħna, imja wkoll il-patruna ta' din il-parroċċa, il-patruna tal-katedral tagħna. Għandna lil Marija li bir-raġun tmur għand Elisabetta u tagħmel knisja ma' Elisabetta. X'in il-knisja? Għandna xbija sabiħa tal-knisja fil-ġrajja tal-lum. Għaliex għax Marija mimlija bl-ispirtu ta' Alla tmur għand Elisabetta u timla d-dar tagħha bil-ferħ. Elisabetta mimlija bl-ispirtu ta' Alla tikkomunika ma' Marija u timla lil Marija bil-ferħ. Din hija l-knisja. U jitwiled Ġwan il-Battista. U Ġesu jkompli jikber fil-ġuf ta' Marija. Din il-pożittività li jġib l-ispirtu ta' Alla meta jkun preżenti. U għal Marija fejn kien it-tron tagħha? It-tron ta' Marija kienet it-triq. It-tron ta' Marija kienet id-dar ta' Elisabetta. It-tron ta' Marija kienet Elisabetta fil-bżonn. It-tron ta' Marija kienet id-diskursati li min jaf kemm għamlet mal-qaddejja f'dik id-dar. It-tron ta' Marija kienet id-diffikultajiet u l-problemi tagħha, ta' Giuseppi, ta' ħaddieħor tal-oħrajn. Dan kien it-tron li minn fuq kienet tmexxi, kienet tikmanda, kienet tordna, jew bil-maqlub, kienet tħobb, kienet taqdi, kienet isservi Marija. Jalla, kull wieħed u kull waħda minna titqanqal fina din il-ħeġġa tal-Ispirtu biex nagħmlu knisja, biex id-dar tagħna wkoll, il-katedral tagħna wkoll, il-parroċċi tagħna wkoll, id-djoċesi tagħna wkoll inbidluha fid-dar ta' Elisabetta, dar mimlija bl-Ispirtu ta' Alla. Smajna hemmhekk dik l-ewwel omelija tal-isqof ta' Għawdex Anton Tewma minn fuq il-katedra tiegħu fl-ingress solenni fil-katedral ta' Għawdex. Omelija li hija mimlija kollha kemm hi bl-istil ta' dan ir-raj il-ġdid ta' djoċesi. Il-programm li jixtieq jagħti lill-Knisja f'Għawdex li tkun knisja għaddejja fuq l-eżempju ta' Kristu li minn fuq it-tron tiegħu, it-tron tas-salib, wera li l-awtorità vera tiegħu hija fil-qadi, fis-servizz. U dan huwa d-diskors li l-isqof qiegħed jipproponi lilna issa il-Knisja sabiex faqda waħda ma' Kristu ir-raj il-kbir ngħixu dan l-ispirtu ta' servizz lil xulxin. Knisja li sejħilha tippresidi fil-karità u twettaq ċirkolazzjoni ta' qadi. Eżis, induru bil-fiduċja lejn Alla l-Missier li jaħseb fil-ħtiġijiet kollha tagħna u nitolbuh jaqaf magħna u jħarisna. Nitolbu għal Papa Franġisku u għall-isqof tagħna Anton biex il-Mulej iħeġġiġhom bl-imħabba u bl-erf, ħalli bil-kliem u bl-emil ixandru lil kulħadd il-Vanġelu tas-Salvazzjoni. Nitolbu. Isma'ni, nitolbuk Mulej. Għall-ġenituri u għall-edukaturi kollha biex l-ispirtu tal-Mulej jagħtihom id-don tal-għaqal
u d-den ħalli jwasslu lil dawk fdati fidejhom għal ħajja sħiħa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal min mġarrab u mtaqqal biex isib il-faraġ veru fil-preżenza tal-Alla u fl-imħabba tal-aħwa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal poplu għawċi sabiex il-mulej ikompli jibnieh, isostnih b'eżempji sbieħ, iħarsu minn kull ħsara u jagħtih qalb li tilqa' l-kulħadd nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskit ta' qalbna nitolbu l-mulej bl-interċessjoni ta' Marija l-bżonnijiet tagħna. Missier Qaddis, biex xandir tal-kelma, inti tkompli timxi mal-poplu tiegħek f'din id-dinja. Għatina li nemnu dak li nisimgħu u li nagħmlu dak li nemnu bi Kristu Sidna. Amen. U ninsabu fil-katedral tal-Assunta u għalhekk se nisimgħu issa għal kant tal-offertorju versi ta' Dun Entni Mario Saliba u mużika ta' Maestro Josef de Brincat, Maestro di Kapella ta' dan il-katedral, innu li ġie miktub apposta u tkanta l-ewwel darba fil-festa ta' Santa Marija f'Awwissu li għadda. Assumpta est Marija. L-isqof Anton Tewma kien preżenti għaw ukoll għal-festa ta' Santa Marija fejn mexxa qudiesa fil-għaxija propju fil-pjazza tal-katedral.
tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej is-sagrifiċċju li se nofrulek biex infaħruk u niżżuk ħajra l-grazzi li tajtna. Għamel li kull ma tajtna bla ma jistħoq ilna ninqdew biha l-glorja ta' ismek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib. Jiena inħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Demm imqaddes ta' Ġesu imċarċar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi.
Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qed nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'raddi l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Egli faccia di noi un sacrificio perenne a te gradito perché possiamo ottenere il regno promesso insieme con i tuoi eletti, con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con San Giuseppe, suo sposo, con i tuoi santi apostoli, i gloriosi martiri e tutti i santi nostri intercessori presso di te. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Għaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof Tan Anton, n-Nunzju Apostoliku, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qa bit-tieba qed talbi x-xewqata di l-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Għader mis-serħanin li jidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għadaw koll li ħallew li l-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-satna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex ikoll flimkien itgħaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ma ninsewx li Alla hu missier u li jieħu ħsiebna. Mod partikolari dawk li huma morda fid-djarhom fl-isptarijiet, dawk li għaddejjin minn mumenti bes tal-ħajja, ejjew nagħmlu memorja niftakru li Alla missier u li jieħu ħsiebna ma jinsinix. Induru lejh u nkantaw flimkien. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, tħarix lejn nubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis.
dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejn. Fl-omilija tiegħu Monsinjur Tewma Isqof ta' Għawdex fakkarna fil-festa tal-Jom Kippur, il-festa l-udija ta' Jum il-Maħfra, fejn fuq latu tal-arka, it-tron tal-ħnina kien jiġi msawwab id-dem bħala sinjal tal-indiema tal-poplu għal dnubietu imma wkoll tal-maħfra kbira ta' Alla. U għal-mulej li jerġa' jiġi jżurna fuq it-tron ta' mħabtu f'dan il-mument fuq l-altar imqaddes, dan huwa tron illi mill-ġisem u d-dem tiegħu jiġi għandna fit-qarbin sabiex jagħtina ħajja ġdida. U r-ruħ tagħna hija qaċana għal din il-ħajja, kif se nisimgħu f'dan l-innu sabiħ tas-Sorijiet Ursolini Maltin, ruħi qaċana għalik il-kliem tas-San, waqt illi fil-qlub tagħna eżis telespettaturi, speċjalment intom, il-morda u l-anzjani, namlu tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jintinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Ora
il-kant ta' Tedeum illi se jintona issa Monsignor Isqof brat il-ħajr lill-Alla f'dan l-anniversarju mit-twaqqif ta' dioċesi propju f'dan il-katedral illi huwa r-ras ta' dioċesi. Deum laudamus.
salva l-poplu tiegħek mulej, kun inti r-raj tagħhom, irfaħħom għal dejjem, kantajna f'dan it-tedew. U Alla, offrejnilek brat ta' ħajr is-sakrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna li kien għalina għajn ta' ferħ u li jien tagħmiltulna ikel spiritwali biex jimla lir-ruħ tagħna bil-qawwa. Għamel li aħna nitwettqu b'dawn id-doni tal-ferħ u l-qawwa li tajtna biex inservuk dejjem minn qalbna u jkun jisħoq ilna ġid ieħor minn għandek bi Kristu Sidna. Mal-mużika ta' dan it-tedejum ta' Carlo Diacono smajna wkoll id-daq tal-qniepen fl-isfond tal-Knisja Katedrali f'dan il-jum ta' ferħ mhux biss tal-ingress solenni tal-Isqof Anton imma wkoll fl-anniversarju mit-twaqif ta' Djoċesi. Issa l-Vigarju Ġenerali jagħmel messaġġ. Anton Tewma. Di l-komunità nisranija miġbura hawnhekk dal-katedral biex issellimlek turi li wara l-eċċellenza tiegħu Monsignor Mario Grek tem il-missjoni tiegħu bħala Isqof Tawdex hija għaxana li kollha isqof bħala missier li jagħtiha mill-ġdid direzzjoni fil-ħajja spiritwali. Din l-okkażjoni hija ċelebrazzjoni ta' ratti l-ħajr l-Alla għar-rigal tal-isqof il-ġdid fil-persuna tiegħek. Baqa' miexi magħhom. Dan il-motto li għażilt għalik mal-ewwel tajtna stampa ċara ta' se tkun il-linja fil-missjoni tiegħek. Bħal fil-każ tad-dixxipli ta' Emmaus, int se tkun dak il-barrani li jimxi mal-bniedem u li jimbagħad isir wieħed ta' ġewwa miegħu u li jiġi mistieden jibqa' miegħu. Kif ġara mad-dixxipli ta' Emmaus, anke l-komunità tagħna li se tiltaqa' miegħek se tħossha teħfief mill-piż li taqqal il-qalb u tinfetaħ għal-kelma li bija wieħed jaraf jgħix in-normalità tal-ħajja fil-ferħ, fin-niket u fit-tamiet imdawwal minn Kristu li jkompli juri ruħu waqt iqsim tal-ħobs u jnissel komunità li tevanġelizza. Fil-persuna tiegħek eċċellenza qegħdin naraw dak l-isqof li huwa innamrat mal-kelma tal-Alla, ħabib bir ta' Ġesu Kristu u xut tal-ħajja tal-Evanġelju. Dan jurina li l-Knisja Don Anton qed tagħtina rigal ta' mallem u raj li jaf sewwa fejn irid iwassal il-merħla ta' din il-Knisja partikolari. Kif diġà esprimejt ruħek, int se tkun qrib in-nies biex tisma' u tkun ta' servizz għal kulħadd biex fuq l-eżempju tas-Samaritan it-tajjeb taraf u tfejjaq il-feriti tal-bniedem tal-lum biż-żejt tal-konsolazzjoni u bl-inbit tat-tama. Dan jikkomplimenta mal-linji li tagħna l-Papa Franġisku li l-Knisja tkun komunità li toħroġ, komunità missjonarja. Hekk quddiem il-ħafna sfidi li toffri llum is-soċjetà sekularizzata, il-komunità nisranija, saċerdoti reliġjużi u lajċi isiru qawwa biex jerġgħu jinkarnaw fil-bniedem il-fidi fi Kristu bi jkunu xhieda kredibbli tal-Vanġelu. Aħna nafu li l-istess għaqda li torbot il-Presbiterju Djoċesan mal-isqof tiegħu hija garanzija biex jintlaħqu l-objettivi pastorali u jħallu frott fih dan il-parroċċi tagħna. Ankrat kif kont fil-qasam tal-familja, int kont dak li tajt linji għal ħajja tal-familja fid-djoċesi tagħna. U minn hemm il-mulej joffrilek ħidma fil-kamp tal-familja l-kbira tad-djoċesi. M'għandniex dubju li bl-istess impenn, ħeġġa u imħabba se tkun gwida għall-familja djoċesana f'kull staġun tal-ħajja. Hekk kif int ħdimt pjanijiet għal koppji bitħajja għaż-żwieġ tagħhom, xejn inqas nistgħu nimmaġinaw li diġà għandek pjanijiet ta' tħejjija biex iżżewweġ il-komunità djoċesana ma' Kristu. Fil-ħajja ta' Ġesu naraw li fih dan il-familja ta' Nażaret huwa kien jikber fl-età, fil-erf u fil-grazzja. F'din l-formazzjoni kellu sem importanti San Ġusepp li kien ir-raġel siket jew ta' ftit kliem imma ħaddiem bieżel. Hekk ukoll ilek nafuk bħala dak li tgħin biex Kristu jiġi format fil-persuni li jiġu f'kuntatt miegħek bi ftit kliem ma b'ħafna ħidma moħbija fi-spiritu ta' paternità spiritwali. Nafu sewwa
kemm għandek bidnejk miftuħa għal kulħadd u f'din l-arti ta' smieħ jien tidħol fil-ħajja ta' dak li jkun biex twaslu mhux fejn tridu int ma fejn il-mulej iridu li jasal. Llum li għandek it-tmexxija ta' dan il-poplu, żgur li dan se jsir fik dak li isqof li jilqa' bħala missier għal kbira li fija għandu post għal kulħadd. Isqof li jiddeċiedi billi jagħmel disċerniment minn bagħad jasal għad deċiżjoni anke jekk xi drabi tkun toffri l-batija. Isqof li jmantni biex ikun missier li jara li kulħadd ikollu li jeħtieġ biex jikber u jsir adult fl-imħabba tal-Vanġielu. Dan huwa l-awguri tagħna eċċellenza fil-missjoni tiegħek. Baqa' miexi magħhom. Dan se tassigurana li timxi magħna fit-triq kollha. Iżda min-naħa tagħna se nassigurawk li se nimxi miegħek fid-direzzjoni li tipproponilna. Fil-waqt li nirringrazzjaw mill-qalb lill-Alla u lilek għal kuraġġ li jurejt biex għal darb'oħra tgħid hawn jien lill-mulej għal dis-sejħa li jagħmillek inweduk it-talb l-imħabba u l-lealtà tagħna biex tkun ta' għajnuna għalina ħalli narfu naqraw is-sinjali ta' żminijiet kemm dawk sbieħ u kemm dawk inqas sbieħ fid-dawl tal-fidi u tat-tama nisranija. Marija, Ommi Saċerdot il-Kbir, takkumpanjak fil-ministeru tiegħek kif akkumpanjat il-Bene Ġesu u lill-Apostli. Fissem il-Kapitlu Katedrali, fissem ħuti s-Saċerdoti u anke fissem il-Komunità Ġeċesana nawguralek ad multos annos. Dawk il-kelmiet ta' awguri ta' Monsinjur Tarċis Camilleri, Vigarju Ġenerali u Arċidjaknu tal-Kapitlu Katedrali, it-talmiqa wkoll ma' Monsinjur Isqof illi fih ħareġ ukoll l-istil ta' dan l-episkopat għaliex huwa bniedem li diġà jaf mill-qrib il-Dun Anton se jkun jaħdem qrib tiegħu u naturalment se jkun qribu wkoll fiċ-ċelebrazzjonijiet prinċipali liturġiċi tas-sena li fihom huwa jippresidi minn dan il-katedral tad-Djoċesi. Nieħdu issa il-barka ta' Monsinjur Isqof. Il-mulej magħkom. Alla li jista' kollox jibgħidkom minn kull inkwiet u fil-ħnina tiegħu ifawwarkom b'kull barka. Jiftħilkom qalbkom għal-kelma tiegħu biex timtlew bilena ta' dejjem. Jagħtikom li tifhmu kull ma hu sewwa u ta' ġid biex tiġru dejjem fit-triq tal-kmandamenti tiegħu u tiksbu l-wirt flimkien mal-qaddisin tas-sema. Amen. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għexu fil-paċi ta' Kristu. U wara dik it-tislima finali, ejjew aħna wkoll nolloq qlubna l-fuq flimkien mal-kor tal-Kappella Mużikali tal-Katedral sabiex nagħmlu lill-Omna Marija ninġabru Jan Sara, innu popolari lil Santa Marija.
il-melodija sabiħa ta' Lave ta' Lourdes illi fuqa u għanfassal il-klim sabiħ miktub hawnhekk propju lill-Omna Marija hija meqjuma f'dan it-tempju għażiż tagħha tal-Katedral Santa Marija, patruna speċjali tal-Gżejjer Maltin illi lilha wkoll isellem Monsignor Isqof illum f'dan l-ingress solenni tiegħu f'dan il-katedral. Tqarribna l-intmiem din ix-xandira. Imma għal benefiċċju tat-telespettaturi li ma segwewx din it-trasmissjoni mill-bidu, serin issa qabel nagħlqu din ix-xandira nurukom mill-ġdid il-video sabiħ tal-kanzunetta illi d-Djoċesi il-Knisja f'Għawdex qed tiddedika lil Dun Anton propju fil-bidu ta' dan il-Ministeru Episkopali tiegħu, imdawla propju mill-motto baqa' mixi magħhom. Ibqa' magħna. Ibqa' magħna il-kliem illi akkumpanjana matul din il-kanzunetta sabiħa li l-lejla niddedikaw lil Dun Anton Tewma fil-bidu tal-Ministeru Episkopali tiegħu issa li għamel ingress solenni fil-Katedral tad-Djoċesi huwa l-mument illi uffiċjalment jimmarka il-bidu tal-Ministeru tiegħu minn fuq il-katedra tiegħu bħala Isqof. Huwa l-mument illi ifakkar ukoll fid-Djoċesi ta' Għawdex l-anniversarju mitwaqqif ta' din il-Knisja. Jum li sar aktar solenni llum bitħabbira tal-ħatra uffiċjali min-naħa tal-Papa Franġisku tal-Eċċellenza tiegħu Monsignor Mario Grech illum Isqof Emeritu ta' Għawdex bħala s-Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet. Għal din il-qudiesa flimkien mal-kongregazzjoni kienu preżenti rappreżentanti ta' knejjes insara oħra fosthom Fader Risto Goranic mill-Knisja Serba Ortodossa u r-Reverenda Betsy Tejn mill-Church of Scotland.
Aħna għalhekk naslu biex nagħlqu din ix-xandira illi wassalnilkom il-Katedral ta' Djoċesi ta' Għawdex, il-Katedral ta' Tluħ fis-Sema tal-Verġni Mqazza Marija. Nittamaw illi ħattu pjaċir segwu din ix-xandira mwassla lilkom minn CVC Media għal TVM2. Jiena Francesco Piottart, waqt illi nirringrazzjakom illi kontu magħna, nitlobkom sabiex iżommu fit-talb tagħkom lill-Isqof il-ġdid ta' Għawdex Dun Anton Tewma lill-Knisja f'Għawdex fil-Ministeru tagħha illi twassal il-Kristu biex jibqa' miexi magħna mad-dinja fil-ħajja tal-lum. Natikom il-komplament tas-sera tat-tajba ma' TVM2. Insemmilkom.